Intlaħaq ftehim li għandu jwassal biex il-parti ta' quddiem tul il-bajja tal-Għadira titħalla ħilsa mill-operaturi li jikru l-umbrellel u d-deckchairs biex bekk titgawda mill-pubbliku. Dan il-ftehim li kien imħabbar mill-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi fuq il-medja soċjali għandu jibda jidħol fis-seħħ minn din il-ġimgħa stess, bl-awtoritajiet mistennija jagħtu aktar dettalji dwar dak maqbul. Il-ftehim kien frott diskussjonijiet bejn l-Awtorità għat-Turiżmu u l-operaturi wara li l-Ministeru għat-Turiżmu ta' direzzjoni biex ikun irranġat ftehim li kien iffirmat qabel l-elezzjoni tal-2013. Fl-aħħar ġimgħat kien żvelat li kien l-eks Ministru Jason Azzopajdi li qabel l-elezzjoni tal-2013 kien ta' konċessjoni ta' 15-il sena lill-operaturi. Fl-aħħar ġimgħat kien hemm sitwazzjoni fejn id-deckchairs kienu qegħdin jokkupaw il-maġġoranza ta' din il-bajja pubblika li hija fost l-aktar imfittxija f'pajjiżna. Kif tixed din id-dera tul il-jum ta' tlieta, din is-sitwazzjoni diġà bdiet tinbidel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.